Ray Sultana ta' 55 sena minn Ta Xbiex qed isofri 20% ħruq fil-parti ta' fuq ta' ġismu u għadu jinsab fil-periklu li jitlef ħajtu. Sultana kellu liċenzja ta' kategorija A li tippermettilu jaħdem in-nar. Dan ħareġ waqt konferenza tal-aħbarijiet immexxija mill-Kummissarju tal-Pulizija Peter Paul Zammit fil-preżenza tal-assistenti kummissarji Neville Aquilina u Ray Zammit. L-ispluzzjoni seħħet il-bieraħ wara nofsinhar għal ħabta tal-24. Fil-ħin tal-ispluzzjoni fil-kumpless sħiħ kien hemm 3 persuni oħra, fosthom il-licensee tal-Kamra Viktor Ellul ta' 58 sena. Kull min kien fil-kumpless kellu l-permessi kollha biex jaħdem in-nar. Il-midrub liħor huwa Xarlo Mifsud ta' 33 sena mill-imsida li sofra ġrieħi ħfief u qed jinżamm fl-isptar Mater Dei għall-osservazzjoni. Waqt konferenza tal-aħbarijiet il-Pulizija konfermat li fil-ħin tal-isplużjoni kien qed isir xogħol ta' pressa fuq il-fetħi tal-kulur, proċess li jista' jsir biss minn dawk il-persuni li jiksbu l-liċenzja A fil-manifattura tan-nar. Il-Pulizija spjegat li dan huwa proċess delikat u li l-fatt li kien qed isir kollox skont kif titlob il-liġi evita diżastru ferm akbar. In-nar li kien qed jinħadem fil-kamra li splodiet kien għal-festa ta' San Giuseppe tal-Imsida. Il-kumpless tan-nar f'Ħaz-Żebbuġ hu magħmul minn 12 kamra. Il-fatt li huma kollha mbeda minn xulxin u mill-maħżen wassal biex l-inċident ma kienx qar milli seta' kien. Fil-kumpless kien hemm madwar 200 murtal li se jintużaw fil-festa ta' San George Fawdex. Il-Maġistrat tal-Assa Claire Staffraċ Zammit ħatret diversi esperti sabiex jassistuha fl-inkjesta.